Fl-Għadira proġett ambizzjuż, proġett li kien ilu ippjanat għal diċenji, proġett li kien possibbli biss bil-kollaborazzjoni li kien hemm bell-entitajiet. Fl-Għaqda hemm is-saħħa, ħidma mal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma ma' entitajiet oħra, imma b'mod speċjali mal-Awtorità tat-Turiżmu kien possibbli li nwettqu dan il-proġett mimli sfidi, ma kienx faċli, il-proġett kien jirrikjedi bini mill-qiegħ ta' din l-erja kollha, kienet erja li kellha bżonn, mhux biss bżonn improvement fl-infrastruttura, imma wkoll titjib fis-sigurtà. U l-iktar ħaġa li aħna bħala Infrastructure Malta kuntenti bija hija li dan il-proġett qed jitgawda minn eluf ta' familji mhux biss fis-sajf imma matul is-sena kollha. Bis-saħħa dan il-proġett tal-Għadira dawwar li dan il-post f'destinazzjoni ta' matul is-sena kollha. Mhux hekk biss, destinazzjoni li tista' titgawda biżjed sigurtà minn kull min iżura, kull min jgħaddi minn hawn u kull min ikun hawn biex igawdi is-sbuħija ta' dan il-post.